Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borci propona li l-lif tal-maternità jiżdied għal 6 xhur imħallas fl-intir tiegħu. F'attività f'jumlhom fl-imġar Dr. Borci qal li l-ewwel 6 xhur huma kruċjali fit-trobbija u rimarka li dan jott ukoll għal missirijiet. Dr. Borci kien akkumpanjat minn 4 ommijiet inkluż is-sieħba tiegħu Sara fejn qal li waħda mill-prijoritajiet se tkun li se jestendi l-lif tal-maternità minn 18 għal 26 ġimgħa. Propju l-ewwel 6 xhur tal-maternity leave ikunu totalment imħalsin bħala paga mill-gvern. Nestendu il-maternity leave għal 6 xhur paga sħiħa. Il-kap nazzjonalista propona wkoll 15 jum imħalsa kollha mill-gvern biex xi ħadd mill-ġenituri jkun jista' joqgħod ma' wliedu meta jimirdu. Żied li dawn il-miżuri se jiġu estiżi wkoll għas-self-employed. Matul l-intervent tiegħu qal li gvern nazzjonalista rrikonoxxa l-IVF bħala mezz li jagħti l-ħajja, għalli bħala partit se jibqa' favur l-IVF biex jagħti l-opportunità lill-ġenituri jkollhom it-tfal. Żied li ma jrix li l-proċess tal-IVF ikun burokratiku u li koppji jaffaċċjaw ħafna spejjeż biex jagħmlu IVF barra minn Malta. Li hawn illum naf ħafna koppji illi biex jagħmlu IVF jispiċċaw imorru barra mixtutna. Jonfqu eluf ta' flus, aħna rridu naraw li jkollna framework b'saħħtu ġo pajjiżna biex ikollhom l-opportunità illi jagħmlu l-IVF ġewwa pajjiżna. Dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja għal amministrazzjoni nazzjonalista se tkompli tintroduċi miżuri biex ikun hemm aktar ħin għall-familja. Għalli dan isir billi jinċentiva remote work fejn possibbli mingħajr ma tiġi mtapna il-produttività. Il-kap nazzjonalista qal li dawn il-miżuri jistgħu jgħinu lill-ġenituri u lill-ħaddiema biex jonqos l-istress u li vjaġġar li mhux neċessarju. Sostna li f'ċertu oqsma remote working jista' jaħdem mingħajr ma tonqos il-produttività. Tkellem ukoll dwar l-irwol tal-mara fil-ħajja pubblika u qal li l-Partit Nazzjonalista huwa kburi li l-President tal-Parlament Ewropew hija Roberta Metsola. Dr. Borci tem jgħid li ma jrix li l-familja tkun ħsieb sekondarju imma fiċ-ċentru tas-soċjetà tagħna.